Ftit inqas minn 9 xhur wara l-elezzjoni ġenerali u r-rebħa storika tal-Partit Laburista u 5 xhur minn meta Adrian Delia ħatmun tal-Partit Nazzjonalista f'idejh, id-distakk bejn iż-żewġ partiti politiċi huwa dak ta' 18.4%. Dan skont stħarriġ li sar mill-gazzetta It-Torċa li wera kif kważi 50% ta' dawk intervistati qalu illi kieku kellha ssir elezzjoni għadda jivvotaw lill-Partit Laburista. 28% qalu li jivvotaw lil Partit Nazzjonalista, filwaqt li l-oħrajn qalu li jivvotaw lil xi partit ieħor jew ma jivvotawx. Biex meta mqabbel ma l-istħarriġ li sar qabel l-elezzjoni ġenerali s-sena l-oħra, il-fiduċja fil-Partit Laburista żdiedet bi 3.4%, filwaqt li fil-Partit Nazzjonalista naqset bi 3.7%. L-istħarriġ ħares ukoll lejn l-aktar mexxej fdat f'pajjiżna. 47% ta' dawk intervistati qalu li jafdaw lil Muscat, filwaqt li 22% qalu li jafdaw lil Adrian Delia. Jirriżulta li fost il-votanti tal-Partit Laburista, Muscat għandu 100% tal-fiduċja, filwaqt li fost il-votanti Nazzjonalisti, Adrian Delia għandu 72% tal-fiduċja, kif l-oħrajn qalu li jafdaw lil Muscat, irrifjutaw li jwieġbu jew qalu li huma indeċiżi. Meta mistoqsija min huwa l-aqwa mexxej f'Malta biex ikun Prim Ministru, 47.5% għażlu lil Muscat u 22.6% għażlu lil Adrian Delia. L-istħarriġ sar bejn 12 u 20 ta' frar fost 600 persuna li għandhom il-fuq minn 18-il sena.